Il-politika ta' dan il-gvern ili kemm jista' jkun niftħu l-bibien biex negozjanti Maltin u Għawċin ikunu jistgħu jinvestu f'pajjiżi oħra u jġibu x-xogħol lejn pajjiżna. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat nhar it-Tnejn fl-ewwel żjara ta' Prim Ministru Malti fil-Ġordan. Il-Prim Ministru beda dan l-ewwel jum timpenji fil-Ġordan blaqa mal-Prim Ministru tal-Ġordan Abdullah Hensur. Iż-żewġ Prim Ministri qablu dwar l-importanza tal-istabbiltà fir-reġjun u kemm il-Ġordan u Malta jistgħu jkunu importanti minħabba li ż-żewġ pajjiżi huma stabbli u mexxin il quddiem. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Muscat qal li jrid ikompli jibgħat sinjali li l-kooperazzjoni fir-reġjun madwar il-Mediterran huwa importanti ħafna. Messaġġ li Malta se tkompli tibgħat u issaħħaħ meta tieħu l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fil-bidu tal-2017. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru tal-Ġordan tkellem dwar il-problema kbira tal-immigrazzjoni minħabba l-konflitt fis-Sirja u qal li jistenna iktar għajnuna mill-komunità internazzjonali li mhux neċessarjament tiġi minn għotjiet ta' flus iżda iktar minn kummerċ li joħloq xogħol u infrastruttura. Barra minn dan iż-żewġ partijiet tkellmu anke dwar il-kriżi tal-Libja u l-kwistjoni Palestinjana. Dwar din iż-żjara Joseph Muscat tenna li dmir tal-Gvern Malti u li attira firxa ikbar ta' investiment biex pajjiżna ma jkunx dipendenti fuq ftit swieq. Kif diġà għandna l-ewwel investiment Ġordanjan permezz tal-American University of Malta, imma ħankomplu naħdmu iktar minn hekk. Ħalli nġibu dejjem aktar xogħol għax it-tkabbir ekonomiku ta' 6.3% ma jiġix waħdu. Jiġi għax nagħmlu xogħol bħal dan, ħidma bħal din li mbagħad matul ix-xhur issarraf f'aktar postijiet tax-xogħol għal Maltin u l-Għawċin. F'din iż-żjara flimkien mal-Prim Ministru minn barra membri oħra tal-Gvern hemm delegazzjoni ta' negozjanti Maltin. Dik nara opportunità ċara ħafna għal kumpaniji Maltin dak li qed jagħmlu llum il-kumpaniji Maltin qed jitkellmu ma' partners tagħhom fil-kostruzzjoni, fil-qasam tas-servizzi, fil-qasam tal-manifattura. Mbagħad aħna bħala gvern nimbuttaw il-qudiem lill-interessi Maltin ħalli nġibu aktar xogħol lejn pajjiżna. Wara żjara tiegħu fil-Ġordan, il-Prim Ministru se jkompli bi żjara simili fil-Libanu.